Fl-isfond ta' ritmu maġġel li bih qiegħda tikber l-ekonomija diġitali huwa ideali li l-coding jibda jiġi mgħallem bħala suġġett obbligatorju fl-iskejjel Maltin. Għal dan is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri meta żar it-tfal ta' skola sajf li matul dawn l-aħħar xhur tħarġu kif joħolqu animazzjoni u logħob differenti permezz ta' programm viżwali immirat lejn it-tfal. Il-kap tal-Istitut tal-Informatika fl-Emkast Konrad Vassallo qal li ħafna mill-affarijiet li jitalmu tfal jużawhom fil-ħajja ta' kuljum. Għalkemm ma mhux bil-forsi tikkodja inti, imma fil-ħajja ta' kuljum ħatużhom ħafna affarijiet bħal dawn. Anke jekk nieħdu sehem jekk naħdmu washing machine pereżempju, għandek programm li trid tissettja ċertu affarijiet. U coding mhuwiex just il-coding tradizzjonali naraw fuq il-computer biex tikkrea bil-forsi xi logħba jew xi app, imma il-way of thinking, kif inti issolvi problema. Għattini sena konsekuttiva l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni organizzat sessjoni ta' coding fi-skejjel fil-belt il-Furjana l-Marsa u l-Gżira. Preżenti għal din l-attività kien hemm żewġ studenti tal-Emkast li rrappreżentaw lil Malta fil-Messiku waqt il-Global Robotics Olympiad. Aron u Derin Farrugia bnew robot lokali li jaħdem permezz ta' sistema ta' coding. Qalu li robot imbena b'żewġ kontrolluri, waħda l-mekkaniżmu biex jinstab u l-oħra biex ikunu kontrollati d-dirajn l-idejn u t-turbina fuq wara. Pratikament ir-robot li jagħmel jiġbor il-kaxxi u jsuq f'direzzjoni li inti tista' tikkontrolla bir-remote. U jiġbor il-kaxxi u jelevhom ġo pigeonholes li kienu mamra fil-post tal-challenge stess. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Dermot Gallia ddeskriva l-iskola sajf ta' din is-sena bħala suċċess u qal li diġà bdew il-preparazzjonijiet għas-sena d-dieħla.